Fl-2023 persuna minn kull 10 fl-Unjoni Ewropea ma ffordjawx jiklu laħam jew ħut kull jumejn. Fl-istess waqt in-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar fl-Unjoni Ewropea kien jaqbeż 22% li jfisser żieda ta' 2.6% fuq is-sena ta' qabel. L-aktar pajjiżi li fihom hemm persuni f'riskju ta' faqar u li m'għandhomx biex jieklu kla meqjusa diċenti huma l-Slovakkja, l-Ungerija u l-Bulgarija. Malta tinsab fit-13 post bi ftit aktar minn 15%. Minnaħa l-oħra naqas rati ġew reġistrati fl-Irlanda, Ċipru u l-Portugal. Madwar il-pajjiżi kollha Ewropej differenza bejn dawk f'riskju totali ta' faqar u dawk li ma jaffordjawx ikla diċenti kien ta' 12.8%. Intant fl-istqarrija l-Ministeru għall-Politika Soċjali nnota li f'Malta kien hemm titjib għax 11-il sena ilu ma kinux jaffordjaw ikla ta' ħut jew laħam kull jumejn wieħed minn kull 6 persuni. Meta mqabbel ir-riżultat tas-sena li għaddiet huwa aħjar minn tas-sena 2022. Ikkwota l-aħħar ċifri mill-NSO li fost oħrajn juru li r-rata ta' ċaħda materjali u soċjali severa naqset minn 4.9% fl-2022 għal 4.1% fl-2023, tnaqqis ta' 3517 persuna. Jinnota li dinja l-inqas rata mill-2017 l-hawn meta dan il-kejl daħal fis-seħħ skont il-kriterji mibdula Ewropej dwar dħul u kundizzjonijiet tal-għajxien tal-familji. Qal li fl-2013 b'kejl anqas jiebes minn tal-lum f'Malta kien hawn 10.6% f'ċaħda materjali severa jew kważi it-triplu tal-lum. Il-Ministru Michael Falzon qal li dawn iċ-ċifri huma riżultat ta' gvern li qed ikompli jsaħħaħ il-benefiċċji soċjali filwaqt li ġew estiżi thresholds għal dawk il-familji u l-individwi li jieħdu l-benefiċċju addizzjonali tal-kola. Temm jgħid li fl-istess waqt il-gvern implementa l-ftehim għall-istabbilità fil-prezzijiet illi qal qed jgħin ukoll sabiex ikun hemm roħs fi prezzijiet ta' 450 prodott essenzjali tal-ikel.